Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna s-servizz imqaddes tiegħek. U naqalgħu dejjem il-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Danjel. F'dak iż-żmien Ażarija waqaf f'nofs in-nar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel blat daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep la profeta u lanqas mexxej. La hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju. La offerta u lanqas inċens. U lanqas baqa' mkien fejn nifrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħnina. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekna, jalla nkunu li noġbu quddiemek. Qisna b'sagrifiċċju tal-ħruq ta' naċu barrin, qisna beluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ftakar fl-ħnina u t-tiba tiegħek mulej, flimkien, ftakar fl-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Traqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi, flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek, flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja,
imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu flimkien, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu qallu, mulej xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' Smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan rid li jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-sinjur ordna li jinbiju u martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddejn xteħed qudiemu jitolbu jgħidlu, Sinjur stabar ftit bija kollox inrodlok. Is-sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn u beda jafsu, ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma ridx jaf. Maru xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sabu l-qaddej jaraw il-ġraja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-sinjur bata lieħu qallu ja qaddej ħażin. Meta jnaħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan blaħrax is-sinjur għalih. U taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieru li hu fi Smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Forsi hija l-ikbar penitenza li tlobna Ġesu f'dan ir-randan u f'kull randan. Dan il-Vanġelu kull sena jfakkarna li aħna għandna d-dejn mal-imgħallem, mhux għalhekk imorru nqerru aħna meta jkollna ċans u forsi jfetlinna u nagħmlu tajjeb. Imma il-mulej b'donnu jgħidilna bliema wiċċ tiġu għandi, titolbuni maħfra ta' dnubietkom kbar u żgħar. Imma mbagħad ma taħfru xi xulxin. Ara l-mulej kemm hu fair. Mhux qed jgħidilna nagħmlu affarijiet kbar bħala penitenza ta' dnubietna. Mhux qed jgħidilna nagħmlu pellegrinaġġi u nqattgħu iżraben mexjin jew nkella nieklu arkubtejna mexjin arkubtejna. Dak kultant nagħmluhom. Imma l-ikbar penitenza hija dik li qed jitlobna issa li nagħmlu ma' xulxin dak li jagħmel magħna hu li nittrattaw lil xulxin kif jitratta magħna hu kif jitratta magħna. Il dak li qallu stabar ftija inroddomlok jagħtini naqra ċans. Mhux talli ma qallux nagħtik ċans, le, mur kollox maħfur, m'hemmx għalfejn toqgħod terġa' tiġi tħallasni, kollox maħfur. Ejjew nifhmu kemm kien kbir id-dejn, 10,000 talent kienet somma enormi, enormi. U dan ma qallux, orrajt, nagħtik ftit ċans ieħor. Le, ma id-dejn maħfur. U mbagħad ma sieħbu mhux kapaċi jagħmel l-istess. Meta
tikkompara dak li ħafirlu s-Sinjur lil daka li kellu 10,000 talenti u dak li kellu jagħti sieħbu huma m'hemmx paragun. Mid-dinar huwa 100 ġurnata xogħol, mhux ftit, 100 ġurnata xogħol mid-dinar. Imma t-talent kien it-toqol kbir ta' fidda jew deb, immaġinaw, toqol kbir. Ta' kellu jagħti karru deb, immaġinaw karru deb 10,000 talent. X'talent kienet użin tal-fidda jew tad-deb. U nħafirlu kollox. U ma kienx kapaċi jaħfer mid-ġurnata xogħol lil sieħbu. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Tgħidli imma jiena ma nistax ninsa Fader. Kull meta tiftakar ġeddet ir-rieda li taħfer. U forsi tkun ukoll dik it-tifkira grazzja biex inti tikber fir-rieda li taħfer. Tħallix tfixklek il-ħaġa li inti tiftakar f'weġa kbira, fi tradiment, f'kalunja, f'kelma jibsa, f'tajjira. Aħna bnedmin mhux kapaċi naħfru jew ninsew daqskemm hu kapaċi jinsa u jaħfer Alla. Imma tgħidilna pruvaw Alla jħares lejn qalb tagħna wkoll. Kull meta inti li qed tipprova taħfer mill-qalb tiftakar minflok tingħata r-rabja, ar-rankur, għall-velenu fil-qalb li neħilek il-paċi u l-irqad. Ejt nagħmel att ta' volontà tar-rieda li naħfer. U mbagħad kollox f'idejn Alla li hu ġust u ħanin. Ejjew nitolbu l-grazzja li naħfru mill-qalb anke meta niftakru f'xi weġa. Nitolbu l-grazzja li aħna nġeddu il-proponiment li jinsisti tant fuq Ġesu anke fit-talba tal-missierna. Għax aħna hekk għallimna nitolbu aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, tant ebusija tal-qalb, tant ġenn, tant reba, tant krib u biki tal-innoċenti. Nitolbuk mulej tħenn għall-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom biex ikunu jafu joffru id-batija u s-servizz tagħhom għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali b'mod speċjali għal dawk li forsi fil-ħajja tagħna ikunu weġġowna. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija ommok addolorata tagħti lill-qalb tagħna il-paċi ta' min jaħfer bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlanna l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżam fina drawwiet ħżiena, terfaħna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u traddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qan nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta, aħna mberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li biha l-bnedmin isalvaw, lit li inti tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek. U Alla Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispiritu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafidej il-ħobs. Radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla f'dak il-lejl, ħal-kalċi waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sieħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk ilqana l-kol ma' ibnek. U b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franċisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Alla u mal-Qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull sien, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nagħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apposti tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja s-saffina meħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tinaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Nofru dan ir-Rożarju skont l-intenzjonijiet tal-Papa Franġisku u għal-bżonnijiet tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missier nhar inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru li minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Nissielna li inti fis-smewwiet tgħaddes ismek tiġi saltnatek
Kull li trid int kif is-semek da fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا بحال نفر المنو هاتي علينا ولا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missiena li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi salnatek kull li titint kif is-semek da fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا بحال نفر المنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا. آمين. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nkonsidraw nikkontemplaw. Fil-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti bis-smewwieti tqaddes ismek tiġi salnatek kull li titint kif is-semek da fl-art. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا بحال نفر المنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا. آمين. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slema lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missija l-Ibn l-Spiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur Tanżu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bismewit għadda sismek tiġi saltnati ki kulli titint kif is-semek ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slema Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slema lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slema Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slema Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missija l-Ibn l-Spiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikun orfu dan għal-wit tal-muħ. Jgħamela avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u dana turuflament il-Ġesu frott il-birek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Lopalina Addisa Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu.
missierna li inti bismewiti taqdas ismek tiġi saltnatek. Ikulli titin kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, afrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit tiġrib iż-żeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal-tana. Kristu il-qattal-tana. Missier eternalla. Henna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Li żiet safja. Itlopa lina. Li żiet nadifa. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Li tistoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-pariri tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba li tistoq kull ima. Itlopa lina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera tal-Dusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tjiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Tori ta' David. Itlopa lina. Tori ta' lavorju. Itlopa lina. Dar ta' deb. Itlopa lina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kewkba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midimbin. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnista minnaħ l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Henna lina. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lilna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jitħola lina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddissin kollha tiegħu.